il-problemi soċjali fid-diversità tagħhom jistgħu joltu kemm lil min jaħdem kif ukoll lil min jaħdem. Kemm għandu jinvolvi ruħu min jaħdem fil-problemi tal-impjegati. Meta nitkellmu dwar social well-being, għal xiex inkunu qegħdin nirreferu. Li huma l-problemi soċjali li taħsbu li l-aktar huma komuni u li qed jaffettwaw lill-impjegati. X'jista' jsir biex ikun hemm aktar għarfien? Għal dan u aktar segwu l-programm MEA fuq TVM2.